Il-ħatra tal-President tar-Repubblika l-ewwel darba fl-istorja saret bl-approvazzjoni ta' 2/3 tal-Parlament. Dan wara riforma kostituzzjonali li saret lura fl-2020. Id-deputat laburista Edward Zammit Lewis li f'dak il-perjodu kien il-Ministru għall-Ġustizzja u għalhekk inkarigat mir riforma kostituzzjonali qal li r-riforma li saret kienet waħda bla preċedent li matul għall-Prim Ministru u l-Gvern irħew min idhom poteri li jaħtru huma l-President u minflok għaddew dan l-istess poter fuq il-Parlament kollu kemm hu. Irrid ikollok rieda politika bħala gvern, bħala Prim Ministru u bħala Kabinett tal-Ministri. Dik kienet hemm. Però ovvjament kellna l-gwida tal-Kummissjoni Venezja, tal-Kunsill tal-Ewropa li kienet qed tittina idejat kif nistgħu nagħmlu. Ovvjament l-idejat huma tajbin, però ġieli kien hemm bżonn li nadattawhom maċ-ċirkostanzi tagħna. U t-2/3 jiġifieri li l-President ta' Malta jkun eled biż-2/3 tal-sitting members kollha tal-Kamra tad-Deputati rajnieh dak iż-żmien pass il qudiem biex nibnu konsens f'pajjiżna biex il-President għalkemm il-Presidenti kollha nista' ngħid li they rose to the occasion u kienu Presidenti ta' Malta, mhux Presidenti ta' partiti jew ta' ieħor ta' fazzjoni ta' ieħor, din id-darba għamilniha li l-Parlament irid mill-inqas ikollu 2/3 appoġġ biex ikollna President ta' Malta. Id-deputat nazzjonalista Chris Said min-naħa tiegħu li fl-istess żmien serva bħala Shadow Minister riforma kostituzzjonali spjega kif il-bidla waslet wara li nbdew diskussjonijiet mal-Gvern dwar riforma kostituzzjonali. Spjega kif kien propost li l-ħatra tal-imħalfin u l-maġistrati tgħaddi f'idejn il-President u għalhekk ġie propost li l-President ikollu vot aktar b'saħħtu meta jiġi maħtur. Lura l-Gvern u l-Oppożizzjoni konna wasalna qrib ħafna biex ikun hemm tibdil sostanzjali dwar il-ġudikatura b'mod partikolari kif jinħatru l-ġudikanti, kif jiġu mażula l-ġudikanti. Jinfakkar li sa dak iż-żmien il-ġudikanti prattikament kienu qed jiġu mażula mill-Gvern tal-ġurnata u l-pożizzjoni kienet hekk mill-indipendenza sa dak iż-żmien. Dan wassal biex kien hemm qbil fuq pakkett ta' emendi dwar il-ġudikatura illi kien se jitfa' il-poter tal-ħatra tal-ġudikatura f'idejn kummissjoni li għażla li tkun taħt il-President tar-Repubblika. U kien hemm li l-Oppożizzjoni jien u sħabi li konna f'din il-Kummissjoni bdejna ninsistu illi la darba se nitfgħu dan il-poter, se ngħaddu dan il-poter taħt il-Presidenza tar-Repubblika, allura il-President għandu jibda jiġi maħtur biż-2/3 u mhux iżjed b'sempliċi maġġoranza. Iż-żewġ deputati qalu li dawn il-bidliet dak iż-żmien urew kemm il-klassi politika kapaċi taħdem b'maturità kif flimkien sar xogħol sabiex tinbidel il-Kostruzzjoni. Dr. Zammit Lewis qal li meta propona dawn il-bidliet kien hemm xettiċiżmu li dam anke sa ftit ta' żmien ilu. Fi kliem wisdam bil-ħatra tal-President Miriam Speteri de Bono bħala il-President tar-Repubblika kwalunkwe xettiċiżmu sfaxxa fix-xejn kif din kienet prova ċara ta' kif il-Gvern u l-Oppożizzjoni għandhom jaħdmu flimkien.